Il-Belt Valletta tinsab lesta biex ftit sigħat oħra issellem lis-sena 2019 u tilqa' s-sena l-ġdida, dan f'ċelebrazzjoni kbira li se ssir fil-beraħ lejlet l-ewwel tas-sena fi Pjazza San George, appuntament annwali li sar wieħed mill-aktar avvenimenti mfittxija mill-Maltin biex jiċċelebraw il-bidu ta' sena ġdida. Mistiedna speċjali għal din is-serata ser ikun hemm il-band lokali The Travelers, l-artisti Kevin Paul Kalleja u Hoh Kert Kalleja, Gaja Kawki u numru ta' DJs rinomati lokali. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru għall-Ġustizzja, Kultura u Gvern Lokali Owen Bonnici qal li dan l-avveniment huwa importanti għax jaqqat il-Maltin flimkien biex jiċċelebraw is-sena l-ġdida. Kuntent ħafna illi aħna tnejnu l-artisti mhux biss billi nagħtuhom għajnuniet finanzjarji, imma nkunu ħolqu opportunitajiet fejn juru t-talenti tagħhom quddiem follow l-kbar. Flimkien ma' kantanti li huma tajbin ħafna u rinomati. Iċ-ċermen tal-Aġenzija Kulturali tal-Belt Valletta, Jason Mikallef, qal li l-avveniment se jibda l-ħabta ta' 8 bil-qofol jintlaħaq għal ħabta ta' nofs il-lejl neqsin 20, meta bil-mod il-minutiera tal-arloġġ tibda tqarreb għal countdown jew aħjar l-aħħar 10 sekondi tas-sena. Is-Sur Mikallef qal li fil-waqt li dan l-avveniment huwa parti mill-legat ta' Valletta 2018, dan se jiftaħ sena mimlija avvenimenti kulturali fil-belt kapitali ta' pajjiżna. Nemmnu ħafna fil-potenzjal tal-Belt Valletta li issa laħqet il-quċċata u konvinti u pożittivi ħafna li nżommu fil-quċċata. Se tkun din l-isfida tagħna għas-sena d-dieħla fil-Belt Valletta flimkien ukoll ma' proġetti infrastrutturali kbar, mod speċjali fin-naħa t'isfel tal-Belt Valletta, proġetti li huwa madwar 10 miljun euro li se ikun inawgurat f'nofs is-sena d-dieħla fin-naħa t'isfel tal-Belt Valletta bħala il-Valletta Design Cluster. Is-Sindku tal-Belt Alfred Zammit appella biex anke waqt iċ-ċelebrazzjonijiet ikunu rispettati r-residenti tal-Belt fil-waqt li s-sewwieqa jsegwu r-regoli tal-parkeġġ. Spjega kif din is-sena hemm arranġamenti speċjali għat-trasport pubbliku biex il-pubbliku jkun jista' jidħol il-belt b'aktar faċilità. Trasport pubbliku rranġajna għamilna arranġamenti speċjali mal-Malta Public Transport, se jibqa' is-servizz bil-karozzi tal-linja se jibqa' sassatejta filgħodu għal Malta kollha. Sassatejta filgħodu għal Malta kollha. Dan fil-waqt li s-servizz tal-Laneċ li joffru trasport bejn Marsamxett u l-Kottonera għall-Belt ukoll se jkomplu joffru s-servizz sassatejn ta' filgħodu jekk il-baħar jippermetti. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.